Il-proġett taċ-Ċittadella huwa wieħed mill-finalisti għal Premju 2018 ta' Żvilupp Reġjonali magħruf bħala Regio Awards. Hemm 21 finalist minn madwar l-Ewropa għal dan il-premju li jirrikonoxxi l-aktar proġetti reġjonali innovattivi li ġew finanzjati mill-Unjoni Ewropea u li jistgħu jservu ta' mudell għal reġjuni oħra. Għal dan, il-Ministeru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ministeru għall-Għawdex nedew kampanja bil-għan li tippromovu lil pajjiżna u liċ-Ċittadella. Il-Ministru għall-Għawdex Ġustin Karwana spjegat kif dan il-proġett hu wieħed prestiġjuż. Proġett għawċi però qiegħed ukoll fuq il-mappa Ewropea, allura bħala pajjiż qed nippromovu dan il-proġett biex ukoll nagħtu prestiġju lil pajjiż. Huwa proġett fejn urejna kemm aħna kapaċi nħaddmu il-fondi Ewropej u konna kapaċi wkoll nagħtu riżultati mhux biss fejn tidħol il-proġett fih innifsu bħala infrastruttura imma wkoll biex promovejnih bħala prodott turistiku li miexi tajjeb ħafna. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia aċċenna għal fatt li kien hemm investiment qawwi fil-kultura u l-istorja ta' pajjiżna. L-2007 u l-2013 il-Gvern Malti investa madwar 120 miljun euro ta' fondi fil-wirt kulturali ta' pajjiżna u l-istorja ta' pajjiżna fosthom proġett dan tal-lum iċ-Ċittadella proġett ta' 12 miljun euro illi bih ħdimna ħafna u llum wasalna f'dan l-istadju fejn qiegħed fost il-21 finalist għal dan ir-Regio Award. Għaldaqstant l-appell bissa s-7 Ottubru il-pubbliku jivvota lil dan il-proġett billi jmur fuq is-sit www.votecittadella.com biex dan il-proġett ikun dak rebbieħ.